aħna kif konna wedna li se nibdew nispjegaw proġetti wieħed wara l-ieħor li se nagħmlu fil-qasam tal-ilma u dana hemm fondi madwar 100 miljun euro mill-fondi tal-Unjoni Ewropea għal dawn il-proġetti. Proġetti biex intejbu il-kwalità tal-ilma u anki wkoll li naraw li fl-istess ħin ukoll li l-akwafer li inserħuh u però apparti li nagħmlu hekk li jkun nipprovdu ilma speċjalment għal bdiewa u ilma li kollu mhux sempliċement li tgħid isma' ħadd ikkontrolla l-borħosin, imma trid tipprovdilhom ilma. Fil-fatt ġarajna li l-ilma li provdejna lill-bdiewa qed iħalli riżultati pożittivi, konna domanda kbira minnhom, ma fl-istess ħin ukoll qed inserħu l-akwafer. Parti minn dan il-proġett huwa n-netwerk ta' distribuzzjoni tal-ilma tax-xorb fl-inħawi tal-rendi ta' Ħaż-Żebbuġ u tas-Siġġiewi. Bażikament f'dawn l-inħawi fuq in-naħa ta' barra ta' dawn l-irħula hawn diversi djar illi llum jirċievu ilma mill-boreholes. Dawn id-djar għandhom netwerk antik netwerk żgħir illi hawn djar minnhom illi laqqas biss għandhom provvista kontinwa tal-ilma, ġifieri jkollhom ilma f'ċertu ħin tal-ġurnata minħabba għexus ta' pressa. B'din il-parti mill-proġett ħankunu din ngħaddu mal-45 kilometru ta' mejnijiet ġodda li ħajati provvista kontinwa u sigura u barra minn hekk flok ħajbqgħu jieħdu ilma minn sors wieħed ħajbdew jieħdu l-ilma mill-ġibjun tal-qrendi l-ilma ħajkun imħallat kemm mill-ilma tal-pjan u anke mill-ilma tal-River Osmosis, ġifieri l-kwalità għal fini ta' toma ħadkun ħafna ħjar, ġifieri in-nies f'dawn l-inħawi diġà għandhom ilma li huwa 100% safe għal konsum, ġifieri biex jixorbuh u biex isajru u l-affarijiet kollha li jintuża l-ilma lihom. Imma b'dan il-proġett ħajkun qed jirċievu prodott ta' kwalità ferm aħjar f'termini ta' toma. Nista' ngħid li l-ilma huwa importanti għax meta qed nagħmlu l-proġetti kollha fl-ilma aħna qed insaħħu anke mill-aspett ambjentali u anke l-kwalità tal-ilma u l-ħajja ta' dak li jkun ċittadin ra tkun ħajja iktar aħjar kif kulħadd jgħid infatti anke United Nation State kemm huwa importanti l-ilma fil-kwalità tal-ħajja ta' dak li jkun.